ġili kun hemm. Għax ħanu rik daqsxejn li jkun hemm. Ma il-ġlied permettini il-ġlied mhux tal-festi jaqalaw x'in-nies li jitilgħu għall-festi. Kien ikunu minn barra raħal. Barra raħal. Għalfejn għandha tbagħat is-soċjetà tal-lokalità. Nistgħu naraw ftit soċjetajiet u festi reliġjużi soċjokulturali għax ikun hemm xi persuna li jkun tiżvoga fil-festa dak il-ħin. Jew jiġi minn barra raħal ieħor u jagħmel fl-istess. Ok, ħana naraw daqsxejn tal-feature Mali. Ħatajdek u se taqbel ma dan ukoll. Mhux li kien veru li qed tgħid Mhux tikkastiga. Mhux li kien veru li qed tgħid inti. Le ma ippermetti. Ħana naraw daqsxejn feature u mbagħad nieħduha. Jiena ngħixha ma' kull kappillan. Ok, rrid ngħid li dak kien filmat illi kienet festa ta' 3 snin ilu. Tal-liġi biex jieħdu ħsieb. Ma jfissirx lex f'lokalitajiet ftit u l-emmula u kultant għalaw l-problemi inti tnaqqas il-festi jew tostakola milli jkompli jikbu. Ok, ħani hu ta' 3 snin ilu. Issa kien hemm hemmhekk il-Marxa San Gejtanu. Min mar il-Marxa San Gejtanu dis-sena blajdut li kien hawn da diġà jaf li tnaddaf il-mar għax kien hemm fond. Il-Marxa San Gejtanu ta' dis-sena ma kellux jaqsam xejn ma ta' 3 snin ilu għax il-poplu minnu fih diġà qiegħed u jalla neqgħu Għaliex, qed isaqsik għaliex, Mario, qed isaqsik għaliex, Mhux qed ngħid għal tal-ebda pajjiż għaliex dis-sena kien hemm pass il quddiem. Ejt għaliex. Għax kien hemm dan ġej fuq ix-xefa. Mela, mela nalla kien hemm dak id-dokument. Ħalejna kif permetti jiena dan naqbel miegħu pereżempju li qal li marċi ma jifqux qudiem il-gażini ta' xulxin jibqgħu mixjin, taqbel magħha perfettament. Għax aħna minnu ħobb il-festi, fil-veru sens tal-kelma, inħobbu għal-festi, le, minn ma jistax, imma fej nistaw nevitaw li nifqu qoddim xurxin u qoddu nitajru iva, għadna nifqu. Għadna ma nifqux fil-periferiji, għadna nifqu. Pero mbagħad jiena rrid nagħmel mistoqsija, jekk jindafu l-marċi ta' Malta kollha, u wieħed ma jindafx jew tnej jew tlieta, se jiġri se jifqu ta' kulħadd. Għax għadna l-marċi qegħdin bil-karta s-safra. Jiġifieri iva. Il-marċi ta' filgħodu qegħdin bil-karta s-safra f'dan id-dokument. Però ħankunu fair. Jiġifieri, aħna kellna żewġ seminars wieħed f'Jannar u wieħed fi Frar. U ħadd ma ħareġ bi proposti konkreti ħliefna. Jiġifieri kulħadd l-assoċjazzjonijiet li kienu hemm kellhom 10 xhur biex joħorġu bi proposti konkreti. Kollha jgħidu u intom ukoll naħseb li xi ħaġa trid issir. Ix xi ħaġa ħadd ma kellu il-kuraġġ li joħroġha biex ikun ikkritikat. Aħna kellna il-kuraġġ noħorġuha biex inkunu kritikati. U għadu ħadd ħliefna ma qal x'għandha tkun din xi ħaġa, din hija l-verità. Se jiġri jekk mhux kulħadd jitnaddaf. Jekk mhux kulħadd jitnaddaf. Mal-ħażin se jeħel it-tajjeb. Jekk mhux kulħadd jitnaddaf, dan huwa dokument ta' konsultazzjoni u jkun hemm wara. Dr. Policino. Jekk kienu ta' konsultazzjoni, mela ejja nikkonsultaw. Mhux kif appena xi ħadd jirribattilek tgħidlu le jekk ma tobdux, aħna ntraw Ok, tu ċans jitkellem. Ħan nispjega għax dinha ġa spjegajta. Jiffaċċja, se nieħdok ġew, se nieħdok. Għax dan kull darba konsultazzjoni ma ssirx hekk. Il-konsultazzjoni ssir, daħal inta għamal każini tal-banet. Ma dawk li tal-armar, inta le. Ma dawk li jieħdu ħsieb u jinteressom il-festi ta' ġewwa kif isiru mis-serjetà. Inta le.
Per eżempju, da semma iż-żeba u kollox. Għaw min jieħu x-shield tar-regatta. U jitla li doq il-kolonetta waqt li dak ma jimpultax ġifieri. U jagħmel sewa, ma għadin sammunijiet, imma l-monsiru għud għal ngħidu minn ukoll. U min qed jgħidlek ma jimpurtax? Min qed jgħidlek ma jimpurtax? Min qed jgħidlek ma jimpurtax? Le, skossa ma tgħidlek Min qed jgħidlek ma Per jimpurtax? eżempju jien, ħan nitkellem issa għax inti toqgħod tiġi parti ta' paroli u l-paroli ġejquni jien. Okay, please. Jekk joġobkom. Inti qed trid is-serjetà fil-festi. Jiena direttant tal-festi u mur it-transoluzzjonijiet. Jien skandalizzajt ruħi fit-transoluzzjoni tal-Madonna. Il-fratellanzi serji. Il-kanonċi serji. L-abbatejni serji. Mbagħad nara kanonku. Mhux liebes ta' kanonku. Spellizza kessiba barra għattix bora. Idawa l-berettinek u jitħaw ma t-tajdak minnu għalla nil-spicċa. Ok, ma nasibx li ta' prova daw l-affarijiet, anyway. ċanti prova Ma tistax ta' provom inti, ma t-tajdlek. Ok, mela, il-senjur ta' wara. Għallu dik ta' se twaqqafa il-festa. Għax għandek wieħed jiżbalja mhux se Se twaqqafa il-festa. Ok. Jiġifieri, mela. Se twaqqafa Jimporta, Ġo, jimporta, għet tista' semmi sosja, mux għet t-ċażewieġ. Ejdi. Mons il-fader, ej. Jiġifieri biex twaqqaf il-festa, mhux ħatwaqqaf il-festa hekk. Tantu vera li jekk taqra ir-regolamenti li għandna bħalissa tas-sena 2004 inbidlu mis-sena 2002 u għedna jista' jkun il-każ li l-festa laqas twaqqafha f'dik is-sena. Għaliex dali għawaw mhux kollu ġdid, dali għawaw ħafna minnu huwa erġajna repetejna biex ġbarna fl-imkien ta' kien hemm qabel. Għalek Dr. Pulicino, id-dokument huwa miktub, isu liġi, isu norma. Għaliex, għax kieku diskutejna biss l-idejat, jista' jkun naqblu fuq l-idejat, imbagħad ma konniex naqblu fuq il-formulazzjoni. Ġifieri aħna kif jagħmel il-Parlament meta joħroġ abbozz ta' liġi ikun forma ta' ordni alla volja għad-diskussjoni u dan id-dokument huwa forma ta' norma għall-Knisja norma tfisser li White paper, Ma nafx huwa forma ta' liġi li imma huwa forma ta' liġi għaliex aħna il-konsultazzjoni qed nagħmluha fuq l-idejat u fuq il-formulazzjoni biex innaqsu il-perinklu li jkun hemm diffikultà fuq l-interpretazzjoni. Ok, mela, il-senjur temmek għan ħedu ftit-nies. Għajdin, Ja tifhem sew, jien ġifieri għal dawk l-erba' min-nies li hemm fuq il-video hemmhekk. Ġifieri dawk waqfu l-festa tal-uf ta' nies. Dik l-ewwel waħda. U li xtaqt ngħidlu jien beda jaqra l-ewwel minnu zaqqu barra. U kif tilbes dik u kif tilbes l-oħra u kif jilbes dak. Ġifieri daw, in-nies issa għandek m'għandhomx jagħmlu fit-toroq ukoll u xjibsu ħwejjeġ ukoll fit-toroq. Għax ma tmurx allura. Jekk hux ksur tal-liġi. Għax ma tmurx, Jekk hux ksur tal-liġi. toħroġ liġi di fil-pajjiż u dawk il-ħwejjeġ li jilbsu. Jekk hux Li ksur jilbsu, tal-liġi. la minut, dawk il-ħwejjeġ li jilbsu. Sewwa toħroġ liġi fil-pajjiż u minn ġoħwek ma jinbeħux. Għax daw minn ġoħwek tixtrom daw il-ħwejjeġ. Le, xfuqhom tista' tilbes affarijiet. Ġifieri da, le, efimni, daw il-ħwejjeġ huma, sew, daw Ma normalment huma jinżawhom Le, ma nisa ma jinżawhomx. Le, ma Da, kulħadd jgħid jgħid, għax naħat. Ma taqbel ma ġir zaqqom barra, per eżempju. Għalek, dak jgħat jgħid allura. Jekk hawn ma xekkaw xi ħadd pulizija. Le, taqbel u ma taqbel? Le, jiena, ifimni jien, naqbel u ma naqbilx, jien flok ma ninżawx. Issa, x'għamel ħaddieħu f'dik is-sħana, ma jinteressanix jien. Dak jgħid barra, hemm il-pulizija hemm il-liġi u l-liġi tgħidlek. Inti, sewwa, inti, jekk inti jabżaqek barra, hemm hawn interċitazzjoni. Sewwa, issa, jekk hemm xi waħda jew xi ħadd mhux li bessew fit-triq, hemm fuqhom interċitazzjoni. Ma tieni darba daħjar staħ. Hekk ma jismax minnu. Sewwa, jiena qiegħed nifhem li fil-futur, il-festi ħajspiċċaw. Insaqsukom nilkom mandkom il-festa meta ta' San Gaetano. Sewwa nsemmi San Gaetano mhux mill-Ħamrun. Tajjeb, mill-1 tibda sa' 7 nilkom aħna mill-lejt sal-14 ma' l-ġbin. Għax hekk ħanispiċċaw. Samlu festa likom, ġifieri. Ħaninfirdu, ħanispiċċaw bħal Spanja. U bla statwa mbagħad tagħmlu għalkolkom. Ifhem li għandi dritt nagħmel statwa, għandi dritt nagħmel statwa x'l-istwat il-qaddis. Mutaħat il-qaddis huwa ta' kulħadd. dak id-dritt. Il-qaddisejn. Le, fader, jiena taw permess jagħmlu statwa kieku. Minna le. Iċċekkjah bil-liġi għandik. Ifhem li il-qaddisejn huwa da. Inti li qed tagħmel. Inti li qed tagħmel. Qed qiegħed le, qiegħed titfa' in-nies il-bot iktar mit-knisja. Il-bot. Ok, nirringrazzjak, il-senjur. Il-senjur għanna l-fader għamlek, rrit titkellem, għajdinna senjur. Le, jena. Zommu fil-qosor, please. L-istess jena ħamru nis, għadni kem rajt dal-feature,
minn sentejlu l-ewwel festival ħamlu nirrenġat ħafna ġifieri kif qal tajjeb. Nikkonfermaw di u għandna wkoll